Tanu 19 il-ħadd ta' matul is-sena. U llum Elija jsibru f'sitwazzjoni veru kera. Għandu tiġri wara ħarmata ta' reġina rrabjata u jkollu jaħrab fid-deżert. Tant jinsab għajjin u d-disprat li ma jiflaħx jibqa' miexi. Elija jieqaf taħt siġra u lill-Alla jgħidlu li ma fadallux saħħa. Jgħidlu, issa biżżejjed mulej, ħud lil ħajti għax minix aħjar minn missirieti. Imbagħad jieħdu in-nas. Elija u eżattament bħalna. Ġisimna jgħejja għax nagħmlu ħafna affarijiet qal u niġru f'ħafna postijiet. Nitkellmu ma' nies li mhux dejjem ikunu ħelwin magħna. Ruħna tgħejja wkoll. Lill-Alla narawh tant imbiet minna u donnu ma nistgħu nagħmlu xejn. U spiss nidimbu u aktar nħossuna mitlufin. X'nagħmlu meta nħossuna weħilna x'imkien? L-istorja ta' Elija tallimna ħafna. Qabel xejn, turina li ma nistgħux ninqalgħu weħidna minn dik is-sitwazzjoni. Elija jikseb għajnuna minn anġlu tal-mulej li jġiblu ħobs u ilma. Meta ġisimna jgħejja, ikollna bżonn norqdu u niklu tajjeb. Meta ruħna tgħejja, ikun hemm bżonn nitolbu l-għajnuna tal-mulej. Dan nistgħu nagħmluh bit-talb li hu post kwiet f'qalbna fejn nistgħu nkunu waħidna ma' Alla. It-talb ma jfissirx li nippruvaw naħsbu ħafna jew insibu ħwejjeġ interessanti x'ngħidu lill-Alla. Xi kultant kull ma jkollok bżonn u li tirrepeti talba qasira, sempliċi, bħal din. Mulej Ġesu Kristu, iben ta' Alla, ħinna għalija, midneb. Fit-talb m'hemmx bżonn nippruvaw nimpressjonaw lill-Alla jew lill-oħrajn. Alla jħobbok kif int, u allura f'dak il-post kwiet tat-talb tista' tmur kif int. Fl-aħħar nett niġġeddu permezz tal-Ewkaristija. Fil-Vanġelu, Ġesu jsejjaħ lilu nnifsu l-ħobs tal-ħajja u jgħid jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs, jgħix għal dejjem. L-ikel normali u importanti għal ġisimna, imma ma jimliniex għal dejjem. Dan il-ħobs ta' Ġesu jaqgħadna ma' Alla li huwa għal dejjem u jagħti l-ħajja lil kollox. Jekk niklu minn dan il-ħobs, nistgħu nagħmlu affarijiet kbar bħal Elija. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!